Is-sena li għaddiet il-familji kollha nataw 14 miljun euro f'għajnuna bħala kumpens għaż-żiediet fil-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Din is-sena meta żdiedu wkoll il-prezzijiet tal-fjuwil u l-gass se jingħataw għajnuna 34,000 familja biss u din id-darba total ta' 4 miljun euro. B'hekk 108,000 familja mhux se jieħdu din l-għajnuna. Naraw ftit. Iżida ġifieri ma naħsibx jien. Laqta kituna 10 euro, mumma bizzejjaħ ta' suppara 1 euro. Sewi għamelu l-għandhom bżonn in-nies tihom. Vulnerabbli u kelma magħha. Ma nikkommentax fuq politika. Insomma, kollox għali. 1 euro mhux ejju. Trid tikkommentejdli. Għandu saħħa jagħmel li jrid. Hekk qatt isiru xeru. Xi trid tikkummenta? Il-500 ħadhom hu, ma tagħna xejn. Bl-għajnuna mħabbra mill-gvern familja vulnerabbli ta' żewġ persuni se tingħata euro għal kull persuna fil-ġimgħa. Familja ta' 3 persuni se tingħata 89 ċenteżmu għal kull persuna fil-ġimgħa. U familja ta' 4 persuni se jingħataw għajnuna ta' 84 ċenteżmu fil-ġimgħa. Il-General Workers Union tajt li fil-waqt li mhix kontra li n-nies l-iktar vulnerabbli jingħataw għajnuna tibqa' sostni l-pożizzjoni li ħadet fl-MCSD li l-għajnuna kellha tingħata l-faxxa ferm ikbar tal-poplu Malti. Il-General Workers Union tikkundanna l-fatt li l-Ministru Tonio Fenek minflok ġie fl-MCSD biex jiddiskuti mal-imsieħba soċjali kif kien miftiem qabad u tela għar-rasu biex ħabbar il-kumpens. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem laqgħet din iż-żieda u qalet li kienet waħda minn dawk li suġġeriet li jkun hemm dan il-kumpens. U l-Unjen ħaddiema maqudin qalet li hija sodisfatta li bl-insistenza tagħha 34,000 familja vulnerabbli se jingħataw kumpens.